L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika rrapporta li fl-ewwel kwarta din is-sena l-prodott domestiku gross żdied b'59 miljun euro. L-NSO qal li bejn Jannar u Marzu li għadda ċifri proviżorji juru li l-prodott domestiku gross laħħaq kważi 3193 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 1.9% fuq l-ewwel 3 xhur tas-sena l-oħra. Min din l-istatistika joħroġ biċ-ċar li filwaqt li fil-bqija tal-pajjiżi fiż-żona euro kien hemm tnaqqis ta' 3.2%, f'Malta l-ekonomija kibret b'9 perċentwal. Dan meta fl-ewwel 3 xhur tas-sena fl-Ewropa faqqet il-pandemija tant li pajjiżi bħall-Italja kienu meqjusa bħala l-epiċentru tal-imxija tal-coronavirus. Dwar it-tkabbir ekonomiku kienu biss 3 pajjiżi oħra fiż-żona euro li komplew jikbru bl-ar riżultat jiġi rreġistrat fi Franza fejn l-ekonomija x'kienet b'5.4%. Analiżi fil-fond turi wkoll id-distak bejn l-andament ekonomiku ta' Malta u dak taż-żona euro kiber meta mqabbel mal-aħħar kwart tas-sena l-oħra. Fil-fatt minn 3.3% dan tela għal 3.7%. Analisti finanzjarji jsostnu li kien hemm żewġ fatturi ewlenin wara tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' pajjiżna. L-ewwel fattur kien li permezz tal-għajnuna tal-Gvern inżammet il-konfidenza fil-pajjiż u naqsu s-sensi. Fil-fatt l-ammont totali ta' pagi żdied b'78 miljun euro meta mqabbel mas-sena li għaddiet, filwaqt li ż-żieda kienet anqas minn dik osservata fil-kwarta qabel. Din iż-żieda tinkontrasta ħafna ma' dak li ġara fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Iż-żieda kienet ġejja l-aktar mis-settur privat, tant li kien hemm tnaqqis fir-rata taż-żieda fil-pagi u allowances fis-settur pubbliku. Il-Gvern minflok qolla l-ispiża fuq pagi għal ħaddiema fis-settur pubbliku, is-sostenn ekonomiku ngħata lis-settur privat. Dan wassal għal żieda fl-ispiża ta' kważi 10%. Minkejja hekk minħabba li kibret l-ekonomija xorta l-proporzjon tal-ispiża tal-Gvern baqa' inqas minn dak li kien fl-2012. It-tieni fattur kien li l-Gvern ma mponix lockdown totali kif oriġinarjament talab il-kap tal-Oppożizzjoni. Dan f'kuntest li l-Gvern ħalla setturi li kellhom ordnijiet qawwija bħal diversi fabbriki, l-kostruzzjoni u l-industrija tal-gaming li baqgħet topera b'mod virtwali. Dan wassal biex dawn l-oqsma kellhom andament pożittiv u l-profitti tan-negozji baqgħu stabbli minkejja l-effett tal-pandemija. Fil-fatt setturi bħal tal-gaming iġġeneraw tkabbir ta' aktar minn 20 miljun euro, filwaqt li s-settur tal-proprjetà u l-kostruzzjoni kontribwixxew flimkien għal kważi 30 miljun euro. L-industrija wkoll marret tajjeb u komplet tesporta. Minkejja restrizzjonijiet neċessarji biex tiġi kontrollata l-imxija tal-coronavirus, anke s-servizzi professjonali u finanzjarji innexxilhom ikomplu jikbru. Bil-kontra f'pajjiżi bħal Spanja u Franza fejn sar lockdown totali, l-industrija, il-kostruzzjoni u s-servizzi professjonali kienu jgħoddu għal aktar minn nofs tad-daqqa ekonomika tal-pajjiż rispettiv. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela kiteb li jħossu gburi bir-reżiljenza tan-negozji Maltin. Qal li minkejja l-imxija tal-coronavirus Malta kellha riżultati pożittivi fl-ewwel kwarta din is-sena filwaqt li pajjiżi oħra sofrew tnaqqis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.